Se ngħaddu għas-servizz kulturali li din il-ġimgħa se jkun qed jiffoka fuq il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. Tgħidilna aktar dwar dan Sera li żammit mill-Kunsill Malti għall-Arti. Naħseb ħafna nies bħali għandhom memorji sbieħ. Ta' meta tarba f'sena konna mmorru ġewwa dar il-Mediterran il-Belt Valletta għall-Fiera tal-Ktieb. Din il-fiera baqgħet isseħħ minn sena l-oħra issa qed issejjaħ il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb. X'hemm differenti f'dan il-festival din is-sena? Din is-sena l-festival huwa mimli b'attivitajiet, allura qed nassiguraw li ħajkun esperjenza holistika u kulturali. Mhux sempliċement post fej tixtri l-kodba, ma ħajkun hemm ħafna avvenimenti għaddejjin, diskussjonijiet, qari fejn wieħed jista' aktar ħin jitgħallem u igawdi l-iżviluppi biex ngħidu hekk kurrenti fil-letteratura u fid-dinja tal-ktieb Maltija. Filgħodu ġeneralment ikun hemm attivitajiet immirati għat-tfal u għat-tfal tal-iskola matul il-ġimgħa. Mbagħad matul il-lejl ġeneralment ikun hemm l-attivitajiet immirati għall-adulti, speċjalment diskussjonijiet akademiċi jew diskussjonijiet letterarji, ħajkollna xi kittieba barranin ukoll, għandna kittieb Franċiż, ħajkollna numru kbir ta' kittieba sqallin, għax ħajkollna numru kbir ta' pubblikaturi sqallin. Wieħed mill-attivitajiet illi qegħdin nagħtu ħafna importanza fuqu din is-sena huwa t-tnedija ta' film qasir bbażat fuq storja ta' Manuel Mifsud adattata minn Martin Bonnici u l-proġett prattikament huwa l-idea tagħna biex nikkonvinċu li t-television u l-films jibdew jadattaw stejjer pubblikati minn kodba Maltin. Sa naraw xi ħaġa ġdida li nemmnu l-taf biddel mhux ħażin id-dinja tal-ktieb Malti. Naħseb dan wieħed mill-ftit films Maltin li huwa bbażat fuq kitba li ġiet pubblikata qabel minn kittieb Malti. Tal-każ għandna l-istorja Laqgħa ma' Mara Morbi ta' Emanuel Mifsud, ġiet ippubblikata ftit ta' snin ilu. U kien eżerċizzju ta' adattazzjoni minn kitba għal film. Udjenza forsi kemm xejn matura għax huwa jitratta ċertu temi adulti. Aħna nixtiequ li bda l-film noqtu kemm l-udjenza li normalment issegwi x-xogħol ta' Emanuel Mifsud u ta' kittieb oħra Maltin. Kif ukoll dik l-udjenza normalment isegwu l-films osra Maltin u l-films Maltin. Jisu b'xi mod nixtiequ nlaqgħuhom aktar flimkien. Tinkludu wkoll studenti u nies li għandhom interess fix-xena artistika u kulturali Maltija. L-idea tal-proġett bdiet minħabba li kemm jien kien ukoll iċ-chairman tal-Kunsill tal-Ktieb, Mark, ħassejna li ma tantx hemm komunikazzjoni bejn id-dinja letterarja Maltija u dik taċ-ċinema. Ir-raġuni ma nafux x'inhu qasħalna fiha meta konna ndiskutu l-proġett, imma lan kien li nagħtu eżempju li jisma' jekk naqdu riżorsi tagħna flimkien, għandna potenzjal li nagħmlu proġetti iktar interessanti kultant. Per eżempju, jien li naħdem din l-industrija madwar 8 snin u qatt ma ltqajt ma' xi ħadd li qal li ħajadatta kitba Maltija, meta għandna ħafna stejjer tajbin jistgħu jintużaw u nisperaw li jħeġġeġ ħadd ieħor jagħmel l-istess. Fis-sena 2013 ġew ippubblikati 381 ktieb, filwaqt li din is-sena ġew ippubblikati kważi d-doppju madwar 620 ktieb. Allura, x'ser naqraw din is-sena? Minn 620 ktieb ġew shortlisted 22 għall Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Dawn huma ftit mill-aħjar kodba li ġew ippubblikati f'din is-sena. Uħud mill-kodba li nistgħu insibu waqt il-Festival tal-Ktieb. Numru ta' awturi Maltin qed jagħmlu kolħoss fix-xena internazzjonali, fejn qed naraw awturi jipparteċipaw f'festivals internazzjonali u xogħlijiet varji jiġu pubblikati b'lingwi differenti. 3 snin ilu, l-awtur Malti Emanuel Mifsud rebaħ il-Premju Internazzjonali tant prestiġjuż, il-Premju Ewropew għal-Letteratura. Tis-sena kien ix-xogħol tal-awtur Pierre Mejla li rebaħ dan il-premju, dak li l-lejl ħallik tajt. X'inti taqra bil-Malti bħalissa? Iżur il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb bejn nhar l-14 u ħadd 16 ta' Novembru ġewwa dar il-Mediterran il-Belt Valletta. Għal programm sħiħ iżur il-paġna ta' Facebook National Book Festival.